Il-Gvern beda jitkellem fuq il-Marsa Sports Village ftit aktar minn sena ilu. Kien qal li ser isir villaġġ sportiv state of the art, b'faċilitajiet innovattivi li jinkludu korsa ta' żwiemel, grounds fejn jilagħbu l-polo u multi-purpose grounds inkluż fejn jisparaw il-qaws. Is-sejħa l-offerti ħarġet fid-29 ta' Lulju li għadda. Fl-istess żmien il-Gvern qal lill-Parlament li kien beda negozjati biex tinxtara l-art għal dan il-proġett u minn dakinhar l-hawn ma semma xejn iżjed. 5 żviluppaturi kienu ħallsu għad-dokumenti meħtieġa li imbagħad 3 biss minnhom urew interess konkret fil-proġett. Għal xi raġuni iżda 3 żviluppaturi baqgħu ma tefgħux l-applikazzjoni tagħhom u sa 3 li għadda, l-aħħar ġurnata li kellhom ċans japplikaw, ma ntefet ebda offerta. Fl-aħħar xhur One News irrapporta dwar nuqqas ta' koordinazzjoni bejn dipartimenti differenti tal-Gvern b'rabta mal-iżvilupp tal-villaġġ sportiv tal-Marsa. L-akbar problema kienet l-atteġġament tal-Gvern li jimponi kundizzjonijiet fuq għaqdiet sportivi fil-Marsa Sports Club u li b'xi mod se taqa' qalb żviluppaturi prospettivi għal dan il-proġett. Dan huwa t-tieni proġett marbut mal-idea ta' villaġġ sportiv li waqa' lura. Qablu kien hemm il-proġett tal-White Rocks li tħabbar f'Ġunju tal-2010 u li suppost kellu jirriżulta f'investiment ta' 200 miljun euro. Imma s'issa għadu ma sar xejn fuqu.